L-għodwa tajba lil kulħadd. Illum 12 ta' Ottubru nilqakom għal quddiesa ċċelebrata mill-kappella ddedikata lil Sittna Marija tal-Midalja Mirakoluża li tinsab fil-Bla tal-Bajda. Din il-kappella li tinsab bis-swit id-Dar Ġenerali tas-Soċjetà tat-Tutrina Nisranija tal-Mużew inbniet fi tmiem il-ħamsinijiet fuq disinn tal-Perit Malti Richard England. Fl-2001 ġiet rinnovata sabiex tirċievi l-fdalijiet qaddisa ta' San George Preka li ġie kanonizzat mill-Papa Benedittu XVI fit-3 ta' Ġunju 2007 f'Ruma bħala l-ewwel qaddis Malti. Dan il-qaddis waqqaf is-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija fil-bidu tas-seklu 20 bil-għan li xxerret it-tagħlim nisrani u tkattar il-formazzjoni fil-fidi, speċjalment ta' tfal u żgħażagħ. Jiċċelebra l-quddiesa tal-lum Dun Kevin Xkembri, l-assistent ekleżjastiku għas-Soċjetà tal-Mużew. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. L-aħwa tiegħi l-grazzja ta' Sidna Ġesu li mħabba tal-Alla l-Missier il-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Kanna l-grazzja li qegħdin nerġgħu niċċelebraw il-quddiesa l-Ewkaristija tal-Jum tal-Ħadd. Grazzja kbira. Grazzja kbira nistgħu niċċelebrawha b'ċertu serenità, nistgħu nsegwuha anka minn fuq il-mezzi tax-xandir. Hekk illum fil-Vanġelu Ġesu, fil-Vanġelu se nisimgħu minn San Luqa, iħeġġiġna nkunu persuni grati, ġifieri nies illi napprezzaw dak li jiġrilna u dak li nirċievu fil-ħajja. Ma noħduhomx for granted. U għalhekk ta' kemm il-darba aħna ma apprezzajniex il-barkiet u l-grazzi li rċivejna u nirċievu fil-ħajja tagħna mulej ħniena. Ta' kemm il-darba aħna gergirna rajna biss dak li hu negattiv, Kristu ħniena. Ta' kemm il-darba aħna ma ħallejniex dak li rċivejna jispirana biex aħna wkoll nagħtu lil ħaddieħor. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla illi jista' kollox, ikun hu li lilna jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Illum il-Jum tal-Ħadd ejjew nfaħru lil Alla flimkien mal-Knisja kollha. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk u nagħtuk ġieħ. Irroddulek ħajr għall glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina
int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' t-talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. F'dan il-mument is-saċerdot dejjem ikollu l-intenzjoni tiegħu għall-quddiesa għal min qed joffri l-quddiesa, però tajjeb li aħna wkoll meta nkunu qegħdin nattendu għall-quddiesa nieħdu sehem insegwu quddiesa, f'dan il-mument nagħmlu wkoll it-talba tagħna għal xiex tixtieq toffri din il-quddiesa inti wkoll. Nitolbuk mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tanqalna u tieqaf magħna. U l-grazzja tiegħek tħeġġiġna biex aħna nkunu l-ħin kollu medija b'emejjel tajba. Aħna dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna, illi miegħek hu jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Qaddis Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Naaman il-kmandant tal-eżerċitu tas-Sultan ta' Aram niżel fil-Ġordan wodu 7 darbiet bħalma qallu Eliżew il-bniedem talla. U ġismu raġa sarlu qisu l-ġisem ta' tfajjel żagħżugħ u ndaf mill-lebra tiegħu. U raġa lura ant Eliżew il-bniedem talla u kull min kellu miegħu. Daħal waqaf qudiemu u qallu: Ara, issa naf iva li ma hemmx Alla ieħor fid-dinja kollha ħlief f'Iżrael. Ilqa' nitolbuk dan ir-rigal mingħand il-qaddej tiegħek. U qallu Eliżew: Daqskemm hu ħaj il-mulej li lilu naqdu jien ma nieħu xejn. U ma ħodulux għad li ieħor issikkaħ ħafna. Għalhekk Naaman qallu: La ma tridx nitolbok li tingħata lill-qaddej tiegħek tagħbija ta' żewġ bawla ħamrija, għax il-qaddej tiegħek mhuwiex se jagħmel iżjed sakrifiċċji tal-ħruq u offerti lil Allat oħra jekk mhux lill-mulej. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej qarra fis-salvazzjoni lill-ġnus. Il-mulej qarra fis-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u drieħi mqaddes tiegħu. Il-mulej qarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Qarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tiba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Il-mulej jarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rati s-salvazzjoni tal-Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena ifirħu u għannu. Il-mulej jarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Qari mit-tinitra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotej. Aziz, ftakar Ġesu Kristu li qam mill-imwiet li hu min-nisel ta' David, skont l-Evanġelju li jien ħabbart jien. Għalih jien qiegħed imbagħti sal-irbit tal-ktajjien bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma ta' Alla mhijiex marbuta. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dawk li Alla għażel biex huwa wkoll jiksbu s-salvazzjoni li tal-glorja għal dejjem f'Ġesu Kristu. Din hija l-kelma ta' min joqgħod fuqha. Jekk aħna mitna miegħu,
għad ngħixu miegħu wkoll. Jekk insofru bis-sabar, għad insaltnu miegħu wkoll. Jekk nixħduh, jiċħadna hu wkoll. Jekk noqsu mill-kelma li tajna, hu jibqa' iżomm kelmtu. Għax hu ma jistax jaqarraq bih innifsu. Il-kelma tal-mulej. Ħaj lill-Alla. Ħaj lill-Alla f'kollox. Dan hu li jrid Alla minankom fil-Kristu Ġesu. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Mela ġara li huwa sejjer lejn Ġerusalem, Ġesu għadda minn bejn is-Sammarija u l-Galilija. U kif kien dieħel f'raħal, iltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebra. Waqfu l-bot minnu, ollew leħinhom u qalulu, Ġesu, Mallem, ikollok ħnina minna. Kif rom għalilhom morru uru rwieħkom lill-qassisin. U ġara li huma sejrin fiequ mill-marda tagħhom. Mela wieħed minnhom kif ra ruħu mfejjaq, reġa' lura jgħajjat u jfaħħar lill-Alla. Inxteħet wiċċu fl-art f'riġlejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Sammaritan. U Ġesu qabad u qal mhux l-10 fiequ mill-lebra. Fejn huma d-9 l-oħra? Ma kien hemm ħadd minnhom li reġa' lura biex jagħti glorja lill-Alla ħlief dan il-barrani. Imbagħad qallu mur, il-fidi tiegħek salvatek. L-aħwa din hija l-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek. Hekk illum qegħdin inxandru din il-quddiesa minn din il-kappella li hija proprjament dedikata lil Madonna tal-Midalja Mirakoluża ġewwa l-Blat tal-Bajda l-Ħamrun. Imma ħafna nies jafu wkoll din il-kappella bħala l-kappella jew tal-mużew jew ta' Dun George ta' San George Preka għal raġunijiet li hija l-kappella li hija qrib jew marbuta mad-Dar Ġenerali tal-Mużew u jew koll il-kappella fejn illum jinsabu l-fdalijiet il-ġisem ta' Dun George ta' San George Preka. Dan Dun George illi kellu xewqa kbira imma kbira tant li ddedika ħajtu kollha għaliha u ħeġġeġ nies u ispirhom biex ixandar il-Vanġelu. Ixandar il-Vanġelu tant li hu meta intażel l-isem mużeum għal-mużew għas-soċjetà li waqqaf u ħareġ ukoll b'din is-sentenza bil-Malti biex taqbel ma' litri bil-Latin, bil-kliem bil-Latin, Mallem mhux li kien lid-dinja kollha, mhux biċċa minnha, id-dinja kollha timxi wara l-Vanġelu tiegħek. Però wieħed jista' jgħid imma dal-Vanġelu x'inhu? Nafu li hemm 4 Vanġeli fil-Bibja, wieħed minn miktub minn San Mattew, San Mark, San Luqa, San Ġwan. Imma dal-Vanġelu li bil-Malti l-kelma Vanġelu ġejja mill-Grik tfisser aħbar tajba, good news. Dal-Vanġelu x'inhu? Hemm ħafna affarijiet xtejt x'inhu l-Vanġelu,
Is-silta qasira li qrajna llum mill-Vanġelu ta' San Luqa kapitlu 17 tiġbor parti essenzjali minn din l-aħbar it-tajba li tajjinna Ġesu li dun ġorx li tasalant in-nies u li l-Knisja kollha tipprova x'xandar bit-tagħlim, bil-katekeżi, bil-missjonarji, b'ħafna ħidma li ssir fil-Knisja. X'inhu l-ġist ta' din is-silta qasira li għadda kif smajna? Illum il-Vanġelu joħodna fit-triq li Ġesu kienet jagħmel lejn Ġerusalemm. Minn kapitlu 9 il-qudiem fil-Vanġelu ta' San Luqa naraw il-Ġesu miexi lejn Ġerusalemm, sejjer bil-mod il-mod lejn il-Passjoni. Però jiġru ħafna affarijiet f'din il-mixja u llum ikollna dan l-episodju ħelu mill-bot, imma mill-bot tgħid li hu ħelu kieku rajni hemmhekk kien ikun episodju tal-biża' aktarx konna naħarbu niġru. Fejn Ġesu kien dieħel f'raħal. Ma nafux jekk daħalx eventwalment issa ngħidu għalfejn. U ltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebra. Il-lebra illum għall-grazzja t'Alla kundizzjoni fiżika li llum hawn treatment tagħha, illum hija kurabbli. Jekk tinqabad fil-bidu illum m'għandekx problema biha. Fil-punent u f'pajjiżi ċivilizzati għax pajjiżi foqra l-lebra jista' jkun għadha sors ta' problemi kbar għal min ikollu din il-kundizzjoni, din il-marda. Dak iż-żmien imma ma kienx hekk, ma kienx kontrollabbli. Dak iż-żmien persuna bil-lebra bħalma kienu dawn l-10 irġiel kienet tispiċċalhom ħajjithom. L-ewwel nett fiżikament il-ġisem imur ħafna lura, titlaq is-saħħa, jitlaq is-sens tat-taċċ, tal-ħass, u anke jekk tidħol b'mod aggressiv il-persuna kienet tispiċċa anke sfigurata. Xi ħaġa kera ħafna illi aħna nafu kemm hija diffiċli għax nippruvaw inżommu l-ġisem tagħna pulit sabiħ kemm nistgħu. Barra minn hekk imma u forsi dawn li ġejjin iktar diffiċli għalkemm mhux bil-forsi jidhru hekk, min kien ikun marid bil-lebra, il-persuni morda bil-lebra kienu jkunu totalment esklużi mis-soċjetà. Għalhekk Ġesu iltaqa' magħhom u dieħel f'raħal qabel ma daħal fir-raħal għaliex dawn in-nies kienu barra r-raħal. Ma kellhomx post fis-soċjetà. Kulħadd kien jibża minnhom għax il-lebra kienet tittieħed. Mela l-lebra mhux biss teskludik, taqtek totalment kemm fuq livell soċjali u anke fuq livell reliġjuż, imma kważi ġibek għadu tan-nies. Inti tispiċċa issib ruħek jekk ikollok il-lebra dak iż-żmien, in-nies jibżaw minnek jekk mhux ukoll joboduk, ma jridukx. Ersaq lem u tiġix lawn ma tmurx tatina l-kundizzjoni tiegħek. M'għandniex bżonnok, anzi rriduk titlaq il-bogħod. Kienu jkunu esklużi mis-soċjetà saħansitra mill-familji tagħhom. Apparti li ovvjament ma setgħux jaħdmu u min ma jaħdimx, il-persuni ma jaħdmux ma jkollhomx laqqas flus u laqqas post fejn joqogħdu. U allura laqqas ikel, laqqas x'jieklu. Kienet kundizzjoni tal-biża'. Ġesu l-Vanġelu jgħidilna li Ġesu resqu lejh mill-bogħod imma mbagħad il-Vanġelu juża verb sabiħ ħafna. Dan hu l-aħbar it-tajba tal-Vanġelu, din hija l-Vanġelu li aħna nippruvaw inxandru dun Ġorġ ta' ixandar ħafna. Kif Rom. Il-Vanġelu jgħid li Ġesu Rom. Ġesu irnexxielu jara jew ried jara lil dawn in-nies. Tgħidli għalfejn qed taġġibha Fader, aħna mhux kollha naraw. Imma hekk ma l-Vanġelu mhux qed jgħid fuq id-dawl tal-għajnejn li Rom għax aħna naraw ħafna affarijiet u nies. Hawnhekk il-Vanġelu qed jgħid Ġesu induna bihom u ta' kasom.
Ġesu m'għaddix minn ħdejhom u dieħel fir-raħal bil-passi maġġel jew bħarstu baxxuta biex ma jaromx bil-ħarsan differenti. Ġesu kellu għajnejn biex jara lil minnu imwarrab esklus il-bot u m'għandux post fis-soċjetà. Jiena fil-ħidma tiegħi man-nies bħalma kollha kemm aħna ngħixu man-nies, qed ninduna dejjem iktar ma jgħaddi żmien kemm nies iħossuhom weħidhom, kemm ġieli aħna stess inħossuna weħidna, ġieli nużaw kelma invisibbli minkejja li mdawrin bin-nies. Fader ngħix magħhom imma donni ma neżistix. Qiegħda fi żwieġ, qiegħed fi żwieġ imma qisni jien ma neżistix. Għandi tfal imma ma jiġux x'ngħidu jarawni. Ngħix f'kunvent imma kulħadd għalih maħniex ħaġa waħda. Immur fuq ix-xogħol imma dak li nagħmel jien mhux apprezzat issa jien nagħmel fader ta'. U Ġesu lil daw in-nies ma jġelhomx iħossu li huma inviżibbli kif kulħadd kien iġelhom iħosshom għaliex kienu nies li kulħadd kien jiskarthom, imma Ġesu l-Vanġelu jgħidilna jarhom. Jarhom u jieqaf jitkellem magħhom. Jieqaf ħdejhom. U din hija waħda mill-qalbiet tal-Vanġelu. Din hija waħda mill-affarijiet sbieħ tal-aħbar it-tajba li aħna l-insara nisimgħu kull meta nisimgħu l-Iskrittura u mitlubin ukoll mhux biss nagħmlu tagħna imma anke waslu l-oħrajn. Il-Papa Ljun għadu kif dil-ġimgħa, iffirma l-ġimgħa l-oħra ma dil-ġimgħa, nieda l-lonċja l-ewwel dokument kbir tiegħu, eżortazzjoni apostolika ngħidula bl-isem ta' Dilexite. Inħobbok bil-Malti, inħobbok, jiena nħobbok. Li huwa dokument li kien diġà beda jikteb ħafna l-Papa Franġisku, imma l-Papa Ljun qal jiena komplejt inżid ma' dak li sibt, ma laħaqx lestija l-Papa Franġisku, u isset nagħmlu tiegħi bħala l-ewwel dokument tiegħi. Dwar xi xinu da dokument dwar l-imħabba konkreta ta' mhux fl-arja lejn il-foqra u lejn minnu fil-bżonn, speċjalment in-nies inviżibbli. In-nies li aħna stess ma nkunux rridu narawhom għax aħna nħobbu, però ġieli nażlu l-min inħobbu. Aħna kollha qalbna tajba, però ġieli nagħmlu l-preferenzi fl-imħabba. Aħna kollha nagħtu karità u l-poplu Malti jagħti ħafna karità, imma mhux dejjem u f'kollox. Fejn naraw li tajjeb u hekk, imma mbagħad hemm persuni li xort għandhom id-dinjità tagħhom illi forsi l-dawk naqbżuhom, inwarbuhom, ngħidu dawk le, u nsibu raġuni għaliex għax dawk hekk, għax dawk hekk, għax dawk hekk. U Ġesu hu dieħel f'dan ir-raħal ma joqgħodx jikkalkula, jieqaf, jara u jgħaddi il-ħin għal ftit minuti għax imbagħad bagħthom biex huma jfiequ lil daw in-nies li kienu esklużi. L-aħħar punt tiegħi huwa dan kieku għamel hekk biss Ġesu diġà kien ħafna. Imma ma ninsewx li Ġesu din ma jgħidilniex il-Vanġelu ta' San Luqa, imma hemm ċans kbir li ġar hekk. Ġesu li kien dieħel f'raħal hemm ċans kbir li ma setax jibqa' sejjer f'dak ir-raħal. Għaliex? Għax iċ-ċans huwa li n-nies tar-raħal mill-bogħod mhux ħaġa kbira rawh jieqaf ikellem il daw in-nies. U la rawh jieqaf ikellem il dan in-nies u wieħed minnhom ġie u missu aktarx li n-nies li Ġesu qalulu wkoll ibqa' għaddej u tersaqx lejna int ukoll. Għax int tagħmilha, int taqbes għal inti qaf titkellem ma' dak il-grupp. U aħna għal dak il-grupp ma rridux u peress li inti magħhom aħna ma rridux lilek ukoll. U dik hija waħda mill-konsegwenzi li l-Vanġelu ifakkarna dwarhom tal-imħabba għaż-żgħar, tal-imħabba għall-foqra,
tal-imħabba għal ċertu gruppi ta' nies li fis-soċjetà huma esklużi. Meta inti tieqaf magħhom tarhom u tħobbhom, hemm ċans kbir ukoll li l-konsegwenza tkun li inti titabba bil-konsegwenza tal-kundizzjoni tagħhom ukoll. U Ġesu ma beżax. U Ġesu mill-Vanġelu minn din l-aħbar tajba qiegħed jispirana biex aħna wkoll inkunu nies li ma nibżawx inħobbu, ma nibżawx naraw il-min inviżibbli, ma nibżawx naqbżu għal min huwa batut u mwarrab u forsi anke jsofri inġustizzji minħabba s-soċjetà, minħabba nies oħra, anke jekk dik ikollha prezz. Ejjew, inkomplu din il-quddiesa llum ispirati minn dal-Vanġelu, dis-silta tal-Vanġelu sabiħa wisq, il-Vanġelu ta' San Luqa, fejn Ġesu qed jgħallimna x'jiġifieri t-triq tal-Vanġelu, it-triq tal-viċinanza, it-triq tat-tenerezza u t-triq tal-kompassjoni kif kien iħobb jgħid ħafna l-Papa Franġisku u dan l-aħħar issa qiegħed jirrepetiha wkoll il-Papa il-jum. Inqumu bil-wiefa ħalli issa nistqarru l-fidi tagħna falla. Jiena nemmen falla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħala s-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq l-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu l-mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li jum weġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Issa li smajna l-kelma ta' Alla, l-Vanġelu, l-aħbar it-tajba għalina, aħna kollha kemm aħna għandna post quddiem Alla. Ġesu jħares lejna kollha kemm aħna minn aħna. Inħossuna kemm inħossuna imwarbin, mhux wertit, inħossuna kemm inħossuna nies hekk li ħaddieħor m'għandux apprezzament tagħna. Ġesu jieqaf iħares lejna u jkellimna u jagħti kasna u jgħaddi l-ħin magħna. U din lilna tatina ħafna anke fiduċja biex lilu nkellmuh u biex nresqulu t-talbiet tagħna. U għalhekk qabel ma nofru l-ħobs u l-inbit, nagħmlu l-kuraġġ u lil-mulej nitolbuh l-ewwel nett tal-Knisja għall-insara kollha madwar id-dinja biex aħna l-insara l-ewwel nett narfu kemm aħna prezzjużi quddiem Alla kollha kemm aħna, però aħna wkoll inkunu nies li qatt ma nwarbu l-ħarsa tagħna minn fuq l-ebda persuna fid-dinja u madwarna. Nitolbu. Nixtieq nitlob għal dawk nitolbu għal dawk in-nies kollha li jħossuhom inviżibbli, nies li jħossuhom esklużi, nies li jħossuhom imwarbin minħabba diversi kundizzjonijiet, ġieli kundizzjonijiet fiżiċi, mentali, ġieli kundizzjonijiet soċjali, finanzjarji. Nitolbu għal dawk kollha li jibku minħabba s-solitudni tagħhom, li għaddu ħajjithom weħidhom, speċjalment dawk li jibku ħadd ma jinduna bid-dmugħ tagħhom. Nitolbu. Il-banda l-oħra nitolbu wkoll għal dawk kollha li jagħmlu l-ġid, ħafna nies fid-dinja, mhux bil-fors fil-Knisja fis-soċjetà, anke fil-Knisja. Jagħmlu l-ġid
iduru bħaddieħor, jieqfu ma' nies oħra. Ħafna drabi bil-paċenzja wkoll, ħafna drabi bil-perseveranza, ħafna drabi b'sagrifiċċju personali. Nitolbu għal kull min jagħmel il-ġid fil-familji, fis-soċjetà. Nitolbu ħafna għad-don tal-paċi fid-dinja. Il-paċi hija fraġli ħafna. Il-Papa Franġisku kien jgħid li l-paċi tittimbena biċċa biċċa ftit ftit qisha xi ħaġa tal-artiġjan għaliex faċli tinkiser. Nitolbu ħafna biex il-mexxejja tal-pajjiż dawk kollha li għandhom xi rwoli ta' responsabilità fid-dinja jażlu t-triq tal-paċi, il-ġustizzja u rispett lejn id-dinjità ta' kull persuna fid-dinja. Nitolbu ħafna għal dawk kollha li jwasslu l-Vanġelu. Kif edna hawnhekk qegħdin fil-kappella tad-Dar Ġenerali tas-Soċjetà tal-Mużew, il-membri tal-mużew, immanka ħafna katekisti, ħafna liema ta' reliġjon, ħafna nies fi gruppi, fi prayer groups, komunitajiet, ħafna nsara li bil-kliem u bl-eżempju lemmu lawn jippruvaw jgħaddu kelma ta' ġid. U l-iktar ħafna nies, ġenituri, nanniet, illi jgħaddu l-fidi b'mod sempliċi fil-familji. Nitolbu għalihom, nitolbu. Illum ukoll f'Malta niċċelebraw jum in-nanniet. Nitolbu ħafna n-nanniet, ir-rol tan-nanniet fis-soċjetà dejjem qed jinbidel, jagħmlu ħafna ġid, jibqgħu għaddejjin jieħdu ħsieb il-familja min mod anke materjali u jieħdu ħsieb it-tfal ta' tfal, ħafna drabi anke bit-talb, bil-preżenza hekk spiritwali. Nitolbu biex il-mulej jbierek in-nanniet kollha, nitolbu. U fl-aħħar nett inresqu quddiem il-mulej il dawk li waslu fl-aħħar tal-ħajja, dawk li qegħdin imutu bħalissa, dawk li se jmutu matul din il-ġurnata, dawk li mietu matul il-lejl li għadda u l-mejtin kollha. Nitolbu. Fiskiet ta' qalbna inresqu xi talba personali tagħna lil mulej x'tixtieq titlob din il-quddiesa. U nofruhom daw it-talbiet kollha bl-interċessjoni ta' Marija, aħna nħarsu lejha u ngħidula flimkien u bil-qalb slim għalik Marija. Bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej il-qattalb u l-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna aħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom ejjew nerfgħu qlubna l fuq u nirringrazzjaw il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis inti Alla ta' dejjem li tista' kollox huwa tajjeb u anke ta' ġid għalina li aħna dejjem u kull imkien nirringrazzjaw kun faħruk. U llum kif urejtna anke fil-Vanġelu nixtiequ nirringrazzjawk għal dak kollu li tagħmel magħna.
Aħna nixtiequ nkunu persuni li napprezzaw, nirringrazzjawk u nfaħruk għal grazzi, l-barkiet u l-providenza kollha li inti tpoġġi f'ħajjitna illum u matul is-snin kollha. U għalhekk ninaqdu mal-anġlu mal-qaddisin u minn hawnhekk lilek magħhom ngħidulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati għalina ħafidejh il-ħobs, ratti l-ħajr qasam tal-id-dixxiplu qalilhom ħudu u kulu l-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratti l-ħajr taħ lid-dixxipli u qal ħudu xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi. Tal-patt ġdid li jibqa' dejjem dan huwa d-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. U għalhekk mulej aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu, qegħdin nofrulek dal-għodu dan il-ħobs tal-ħajja u dal-kalċi tas-salvazzjoni. Aħna nirringrazzjawk għax għalkemm ma jistħoqinniex oġbok tilqana hawn quddiemek biex lilek infaħruk u naqduk. U miċ-ċokontana aħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej aħna minn hawnhekk nitolbuk għall-Knisja. Aqadna mal-Knisja imxerda mad-dinja kollha. Wettaqna fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum mal-isqfijiet tagħna Charles, Joe u Anton, mas-saċerdoti, mad-djakni, mal-persuni fil-ħajja konsagrata u mal-insara kollha kull fejn jinsabu fid-dinja. U ftakar ukoll mulej fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem biex flimkien ma' Marija Omna, ma' San Ġusepp, ma' l-Apostli l-Martri, ma' San Gejtanu, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-qaddisin kollha. Għamel li magħhom aħna niġu wara din il-ħajja u magħhom lilek infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missilli tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu t-talba li għallimna Ġesu illi f'din it-talba aħna kull meta ngħiduha nirrikonoxxu li kollox ġej mingħand Alla. Fil-fatt aħna nitolbu ħanka il-ħobżna ta' kuljum l-iktar ħaġa bażika. U allura hekk waqt li nitolbu anke b'sens ta' ringrazzjament għaliex hu jipprovdilna kollox. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek. Semma ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbu kull mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex aħna nkunu ħielsa dejjem mid-dnub.
biex aħna wkoll nkunu protetti mill-inkwiet. Aħna li nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu, inti lill-apostli għedtilhom inħallilkom is-sliem. Għedtilhom natikom il-paċi tiegħi. Aħna nitolbuk tħares lejn nubiet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja. Għattija slimu laqda li intrid fija, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. L-aħwa l-paċi ta' Ġesu, Ġesu tal-Vanġelu, Ġesu li jinsapaw qudiemna, tkun dejjem magħkom. Mill-qalb intom ukoll għatu l-paċi ta' Ġesu lil xulxin. Il-paċi magħkom. Nitolbu flimkien ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. L-aħwa dan huwa Ġesu li llum fil-Vanġelu urina li kull persuna hija prezzjuża għalih, hi min hi. Dan huwa Ġesu li llum fil-Vanġelu ħares u ra lin-nies u waqaf ħdejhom anke kollu forsi jbagħti xi konsegwenzu stess tal-li jagħmel hekk. Dan huwa l-ħaruf Talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja tassew imberkin aħna li ġejna mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi. Iżda jilbis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu iħarsuna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Sinjur Alla, inti hawn u jiena fik. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Sinjur Alla, ferraħni bil-paċi tiegħek. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Fiċċo kontana mulej aħnet nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tatina l-ħajja b'dan il-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek fl-Ewkaristija, hekk ukoll tatina sem min natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom imbaxxu rasna nitolbu fuqna il-barka ta' Alla. U jberikkom lilkom u l-daw kollha li intom tlabtu għalihom f'dil qudiesa Alla li jista' kollox. Il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. L-aħwa mmorru nkomplu ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lilkom ilkoll. Grazzi tal-li naqattu magħna l din il-quddiesa mill-kappella dedikata lil Sittna Marija tal-Midalja Mirakoluża li tinsab fil-Blat tal-Bajda. Ejjew nitolbu flimkien it-talba qasira li kien iħobb jgħid San George Preka. Sinjur Alla, jien għandi bżonnok. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb mimli saħħa u barka.